Veru li l-Knisja dejjem kienet ippersegwitata fl-ewwel 3 sekli tal-eżistenza tagħha. Veru li l-Imperaturi Rumani kollha ħadu waqgħat bla ħabel kontra l-komunità nisranija. Veru li l-ewwelin insara spiss ħassew l-bżonn li jistaħbew fil-katakombi. Hekk ħafna drabi llum taħt l-impressjoni ta' ċertu films, donna nagħt l-impressjoni li fl-ewwel sekli tagħha l-Knisja għexet bi żmien ta' persekuzzjoni. Naturalment, dan ma kienx minnu, u għalkemm persekuzzjoni kien hemm saħansitra kif naraw diġà mill-Atti tal-Apostli, biex naslu għal persekuzzjoni organizzata fuq livell tal-Imperu rridu nistennew sas-seklu 3. Hekk naturalment kif diġà rajna Neruni persegwita l-insara u anke imperaturi oħra minn żmien għal żmien ippersegwitaw xi nisrani jew gruppi ta' insara. Ħafna drabi dawn il-persekuzzjonijiet ma kinux xi ħaġa organizzata, imma kienu biss frott tal-qawmin tal-poplu kontra xi grupp ta' insara. Qegħdin f'dinja li temmen fil-providenza divina. U għalhekk dinja li tattribwixxi dak kollu jiġri ħażin lill-Allat. U għalhekk il-pagani meta kienet tiġri xi ħaġa negattiva u tqawwi li tinfluwenza l-poplu, kienu jfittxu f'min ħajwaħlu. U ġieli ġara li waħlu lill-insara. Jekk naraw pereżempju li ġara f'Lijon, għandna rakkonti tal-Marti ta' Lijon, Kartaġni u postijiet oħra. Minn żmien għal żmien l-insara kellhom jaffaċċjaw ir-rabja tal-poplu għalihom. Allura l-persekuzzjonijiet organizzati, il-persekuzzjonijiet iżjed mifruxa, frott ta' xiex kienu. Rridu nitlu fis-seklu 3 għat-3 persekuzzjonijiet prinċipali li affaċċjat il-Knisja f'dawn iż-żminijiet. Seklu 3 kien żmien partikolari ħafna għal dal-Imperu Roman. Jekk l-Imperu Roman kien ilu li beda jikrolla taħt il-pis tiegħu stess, kien sar kbir wisq biex wieħed jigvernah u kien beda jitlef l-istabilità li gawda għal deċenju għal sekli sħaħ. Kien żmien fejn l-Imperu Roman beda jħoss il-pressjoni dejjem iżjed tikber fuq il-frontieri tiegħu. Kellu jaffaċċja s-saħħa u reżistenza kontrih ta' imperu ieħor lejn in-naħa tal-Persja. Hekk ir-Rumani għal ħafna żmien qatt ma tilfu fil-battalja. L-Imperu ta' Ruma kien mibni fuq is-saħħa tal-armata tiegħu. Għall-ewwel darba fis-sena 235 għandna Imperatur tar-Rumani Alessandru Severju li jmur ħoda kontra l-qawwa tal-Imperu Sassonida, imperu li beda qiegħed ħafna pressjoni fuq il-frontiera għan-naħa tal-Asja Minuri u li jitlef il-battalja kontra dan il-poplu. Tant kienet xi ħaġa umiljanti għall-armata li fit-triq tiegħu lura lejn Ruma jiġi maqtul minn membri tal-armata tiegħu stess. Jekk l-Imperu Ruman jidħol issa f'perjodu ta' kriżi ċara, tant li f'sena minnhom kellu saħansitra 6 imperaturi differenti. Jekk l-armata tibda tagħżel imperaturi biex jigvernaw dan l-imperu mill-qalba tagħha stess, minn qalb il-ġenerali tagħha stess. U ħafna drabi l-istess għażla ta' ġeneral bħala imperatur kienet tfisser sentenza tal-mewt tiegħu għaliex f'ambjent ta' gwerra ċivili kien faċli ħafna li dan jispiċċa maqtul minn gruppi oħra fl-armata li kien kontrih. Fih dan l-armata Rumana dawn in-nies li kienu jimxu post għal ieħor, ir-reliġjon kienet fattur importanti ħafna għalihom. Kienu nies tradizzjonali li għalihom ir-reliġjon ta' missiriethom, il-kult lejn l-Allat tal-qedem kien importanti. U għalhekk kien faċli ħafna jinterpretaw din il-kriżi li daħal fiha l-imperu bħala frott tar-rabja tal-Allat għalihom. Meta għandna imperaturi li qed minn qalba tal-armata, kien importanti għalihom li jerġgħu jikkonfermaw il-kult pubbliku lejn l-Allat. U hawnhekk li l-insara sabu ruħhom f'pożizzjoni problematika. In-nisrani qatt ma setgħu joffri kult pubbliku lil xi ħadd li ma jistax jarfu bħala Alla tiegħu, l-Allat pagani u inqas lil ċesri. Biex nifhmu eżattament x'kien ifisser dan il-kult pagan mhux ma kienx ifisser. U biex nifhmu aħjar allura l-oġba tal-pagani meta jaraw ir-reżistenza li l-insara juru li kienu lesti jmutu martri u mhux joffru ftit inċens lill-Allat, irridu nifhmu li l-kult pubbliku ma kienx kwistjoni ta' fidi. Għalihom li toffri l-inċens lill-Allat kien kwistjoni ta' dmir ċivili. Fuq naħa kellna r-reliġjon pubblika, reliġjon li żomm l-istat f'postu. Hawnhekk ma kienx tidħol il-fidi, u mbagħad kulħadd kien liberu li jħaddan u li jeżerċita il-fidi li jixtieq, il-qima lejn l-Allat partikolari li jixtiequ. L-importanti li wieħed jaqdi d-dmir tiegħu lejn Ruma u lejn l-Allat tal-Belt ta' Ruma billi jipparteċipa fil-kult pubbliku offrut lil dawn l-Allat pagani. Kif għedna dan għall-insara kien problematiku għaliex qatt ma setgħu joffru l-inċens lill-Allat pagani li jarfu li xi ħadd ieħor ħlief Kristu bħala s-Sinjur tagħhom.
Għan-Nisrani ma kienx sempliċiment li wieħed joffri ftit inċens lill-Allat. Għan-Nisrani qatt bħal dan kien l-istess negazzjoni tal-fidi tiegħu, id-dnub tal-apostasija li wieħed jiġħed il-fidi, dnub serju ħafna. L-insara kienu lesti jaqdu d-dmirijiet tagħhom ċiviċi l-oħra kollha kif tispjegana tajjeb littra lil Diognetu, jekk li jgħidilna l-insara jgħixu fil-qalba tad-dinja u lesti jipparteċipaw fid-dinja li fihom jgħixu u jaqdu d-dmirijiet tagħhom, anke jitolbu għall-imperatur, imma qatt ma setgħu jarfu l-ċesri bħala s-sit tagħhom għax sit wieħed hu Ġesu Kristu. Allura lim kienu l-persekuzzjonijiet prinċipali tas-seklu 3? Hawnhekk ma bqajniex biss fuq persekuzzjonijiet li jiġru minn post għal ieħor sporadiċi, imma issa għandna persekuzzjoni organizzata kontra l-insara bħala grupp. Hekk l-ewwel persekuzzjoni ta' dan it-tip li niltaqgħu magħha hija l-persekuzzjoni ta' żmien l-Imperatur Deċju, qegħdin fis-sena 250 wara Kristu. Hekk Deċju iħoss il-bżonn li jerġa' jwaqqaf mod pubbliku il-kult lejn Allat għaliex b'hekk biss seta' ħaseb u jagħti s-saħħa lil dan l-imperu kien dejjem iżjed qed jiddajjef. Biex taqaf dan iż-żmien faqet imxija ta' Mart li qatlet ħafna fost il-poplu. Hekk Deċju ħass il-bżonn li jwaqqaf mill-ġdid il-kult pubbliku lejn Allat. U għalhekk Deċju jmur jordna li ċittadini kollha ta' dan l-imperu jippreżentaw infushom fl-ibliet u joffru hemmhekk l-inċens lill-Allat pagani. Talli wieħed kien joffri l-inċens lill-Allat pagani kien jingħata ċertifikat, libellus, li b'mod seta' juri lil kull min jitlobulu li hu kien qiegħda dmir tiegħu, dmir ċiviku tiegħu lejn l-imperu. Naturalment ħafna nsara rreżistew dan l-ordni u kien lesti jxardu demmhom għalih. Oħrajn sabu triq iżjed faċli. Sabu mod kif jakkwistaw dan iċ-ċertifikat mingħajr ma joffru l-inċens lill-Allat. U hekk naraw li anke l-istess Deċju spiċċa imminat bl-istess metodu li bih ipprova juri min kien Nisrani u min ma kienx. F'din il-persekuzzjoni xered demmu saħansitra l-Isqof ta' Ruma, il-Papa Fabjan. Hekk Deċju ordna anke lill-saċerdoti biex jagħtu il-kodba tal-Vanġeli. Dan kien meqjus delit kbir fost l-insara, waħda li x'qed jagħtu l-iktar ħaġa għażiża li kellhom flimkien mal-Ewkaristija. U t-tieni għaliex naturalment il-kodba f'dawn iż-żminijiet kienu xi ħaġa tqum ħafna flus u dawn il-kodba kienu riżorsa importanti għaċ-ċelebrazzjoni liturġika. Hekk dan Deċju spiċċa ħażin għaliex spiċċa maqtul wkoll f'battalja. It-tieni persekuzzjoni ftit żmien wara hija dik li nibtet permezz tal-azzjoni tal-Imperatur Valerjanu. Fis-sena 257 Valerjanu jmur jordina lis-Senat sabiex joħroġ liġi issa kontra l-insara li permezz tagħha tiġi konfiskata l-proprjetà tal-Knisja. Għalhekk naraw li l-Knisja kienet kibret biżżejjed u kellha naturalment il-proprjetà tagħha. Li l-ebda Nisrani ma se jifforma parti mill-aristokrazija u l-ebda Nisrani ma seta' jagħti s-servizz tiegħu fil-qorti imperjali. Din il-persekuzzjoni ħarxa li nfirxet mal-imperu hekk ħallet ħafna martri fost l-insara. Naturalment kien hemm dawk li kienu lesti jsibu triq faċli, offrew l-inċens biex hekk isalvaw ħajjithom. U din ikkawżat problema kbira fil-komunità Nisranija. X'kellha tagħmel il-Knisja b'dawn in-nies meta l-persekuzzjoni spiċċat? Setat il-Knisja tilqahom lura fi ħdana? Dawn in-nies mhux veru rridu jiġħdu l-fidi tagħhom, ma b'dan l-istess satt kienu fil-fatt wettqu dnub gravi tal-apostasija, iċ-ċaħda tal-fidi. Meta darba għaddiet lill-persekuzzjoni, ħafna minnhom reġgħu ippreżentaw ruħhom fil-komunità Nisranija u xtaqgħu jkomplu jiffurmaw parti minnha. Setat il-Knisja tilqahom lura, din il-ħaġa qajmet dibattitu qawwi fih dan il-Knisja. Kien sewwa li fil-Knisja ikun hemm dawk li batew biex iżommu sħiħa l-fidi tagħhom u dawk li kienu għażlu triq il-faċli li nnegaw il-fidi tagħhom. Hawnhekk qamu d-Donatisti li sabuha diffiċli jilqgħu lura fih danhom lil dawk li kienu ċaħdu l-fidi tagħhom. U dik kwistjoni tibqa' għaddejja għal diversi deċenji, anke għal sekli. Kien hemm min rridhom jerġgħu jitgħamdu. Il-Knisja għarfet li l-Magħmudija darba statinata u l-ħnata Alla kienet kbira. U għalhekk sabet mezz kif tirrikonċilja dawn in-nies lura fih dana. Valerjanu tajjeb ngħidu wkoll spiċċa ħażin, għaliex Valerjanu ġie maqbud f'battalja li kellu kontra l-armata Persjana u l-għadu tiegħu ċertu Xapur, għanqasek tirrakkonta l-istorja, żammu literalment bħala banketta biex minn fuq daru u jitla fuq iż-żimel tiegħu. Hekk awtur insara fi żmiet ta' wara ma qadux lura milli jenfasizzaw dan il-punt u punti oħra bħal dawn.
nies bħal Lattanzju kien importanti għalhom li juru li dawk li provaw jaħduha kontra l-komunità Nisranija Alla kien ikkastigahom. U għalhekk spiss jirrakkontaw kif dawk l-imperaturi kollha li persegwitaw l-insara kollha spiċċaw b'mod ħażin. Hekk l-aħħar persekuzzjoni organizzata li taffaċċja l-Knisja propju kważi lejliet li fil-Knisja takkwista l-libertà tagħha kienet il-persekuzzjoni fi żmien l-imperatur Dioklezzjanu. Dioklezzjanu mill-ġdid fi żmien ta' kriżi iħoss il-bżonn li jerġa' jwaqqaf mill-ġdid il-kult pubbliku lejn l-allat pagani. Fi żmien dan l-imperatur, l-awtorità fl-imperu tinqasam bejn diversi persuni. Ma jibqax Dioklezzjanu waħdu, imma għandna ċesri fil-punent u ċesri fil-vant. U tajjeb ngħidu li l-persekuzzjoni kienet ħafna iżjed ħarxa fil-vant milli fil-punent, għaliex ħafna drabi il-mod kif dawn l-insar kienu jiġu trattati kien jiddependi ħafna mill-awtorità tal-post. Propju fit-tmiem ta' dan il-perjodu għandna l-ewwel editt ta' tolleranza għall-komunità Nisranija. Galerju, ċesri li fittex li jippersegwita bil-qawwa kollha l-komunità Nisranija, affaċċjat minn marda mill-aktar krudili, fl-aħħar mill-aħħar dar anke lejn l-alla tal-insara. X'jagħmel dan? U jibqa' pagan naturalment. Ma f'ċertu mument jgħidulhom l-insara tajjeb, ara, ibdew jitolbu għalija. U jiena nittollerakom, neħelkom teżistu. Hawnhekk għandna l-ewwel editt ta' tolleranza qegħdin fi ftit żmien qabel jidher fuq ix-xena Kostantinu. Ftit jitkellmu fuqu dan l-editt, naturalment għaliex Lattanzju, wieħed mill-awturi insara, sabu diffiċli ħafna jaħfer lil Galerju għal dak kollu li kien ġiel il-Knisja ssofri. Galerju jmut, imma diġà għandna l-ewwel pass permezz tal-editt tiegħu, dan l-editt ta' tolleranza, li bih l-insara setgħu jieħdu nifs. Bil-mewt ta' Galerju, issa t-triq hija preparata sabiex jidher fix-xena Kostantinu l-Kbir. Dak li l-istorja tqisu bħala l-ewwel wieħed fost l-imperaturi insara.